Pjazza kbira u sabiħa Insejna bl-armal tal-festa San Ġorġ ta' Sibel bil-Papaljuni u l-Bandalori. Ekk kantaw il-Ġorġjani fil-marċ li jsir il-ħamis fil-ġimgħa tal-festa. Marċ li jilħaq l-qofol tiegħu fi Pjazza San Franġisk. Hemmhekk qudiemijiet ta' nies li sena wara sena jattendu biħġarhom tittella l-istatwa ta' San Ġorġ fuq iż-żiemel. Grazzi għal restawri koordinat mill-Kunsill Lokali b'fondi miksuba mill-Awtorità tal-Ippjanar, l-isfond għal dan l-avveniment se jkun isbaħ. Dan hekk kif il-Knisja ta' San Franġisk ġiet restawrata. Ix-xogħol li sewa ftit iktar minn 50,000 euro kien inawgurat nhar il-25 ta' Mejju, propju f'jum ħall-qormi. Fid-diskors tagħha, is-Sindku Rozjenku Tajjar spjegat kif dan ir-restawr huwa ħolqa oħra minn kullana ta' xogħlijiet oħra ta' restawr li saru f'dawn l-aħħar 4 snin. Irrimarkat kif il-patrimonju qormi huwa dak li fost l-oħrajn jagħti identità bħala belt u bħala qriema u għalhekk tinsab kommessa li tkompli taħdem biex il-wirt storiku jiġi preservat. Il-Knisja nbniet fl-1707 minn Franġisk Qasa bil-pjanta nfassla minn Mastru Indri Bsajla. Din tinsab viċin tal-Knisja Arċipretali ta' San Ġorġ u minkejja li ma tintużax b'mod regolari tinfetaħ għal pubbliku f'diversi okkażjonijiet. Sfortunatament qatt ma ngħatat attenzjoni u kien għalhekk li l-Kunsill Lokali esplora possibbiltajiet ta' fondi biex tiġi restawrata minkejja li ma taqax taħt ir-responsabbiltà diretta tiegħu. B'hekk dan il-proġett qed jikkonserva waħda mill-eqdem knejjes f'ħall-qormi.